L-ewwel darba li nafu li Ġesu qatt tkellem dwar it-talb kien mal-mara Samaritana ħdejn il-bir ta' Ġakob. Qal: Imma tiġi s-sija qalt si issa hi meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu u fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Ġesu irrifera l-Ispirtu Santu illi kellu jibgħat mingħand il-Missier bħala l-Ispirtu tal-Verità. L-Iskrittura tgħid l-Ispirtu huwa l-Verità. Il-parir ta' Ġesu dwar qiegħma u talb tas-sew ġenwin fl-Ispirtu u fil-Verità donnu jfisser hekk: jien nafda kompletament f'Ġesu, ninfetaħ għar-rigal tiegħu mingħand il-Missier, jiġifieri għall-Ispirtu Qaddis ta' Alla, u mbagħad nintelaq u nħalli lilu jagħmel hu. Nixrob sabiex intaffi nixfa tal-qiegħ, għaġġ kbir kultant ma jidhirx li jiġi mal-eżistenza ta' kull bniedem. Nintelaq u nħalli lilu jagħmel hu. Niżvojta u nintelaq. U mbagħad inħalli li l-Ispirtu tal-Alla jagħmel hu anki l-azzjoni ta' qiegħma u talb. Sabiex tassew inqiem lil Alla fl-Ispirtu u fil-Verità kif qal Ġesu, li rrid nagħmel huwa li nintelaq u nħalli lilu jagħmel hu. Il-poeta qal: mingħajr negozju jew beħ, mingħajr moħħ it-telf jolqlih, inżilt fil-bir ta' nofs il-jien. Fl-Ispirtu xrobt u skirt. Fi żmien il-festa tat-Tabernakli, is-Sukkot, il-Lut b'ferħ kbir jiċċelebraw il-miraklu ta' l-ilma mill-blat illi kien għamel Mosè għal-Lut għat-ċana fid-deżert. Fil-festa jaqraw mill-Iskrittura dwar l-ilma il-ħaj, jitolbu għax-xita u jtellaw u jferraw l-ilma. Fl-aħħar u l-aqwa jum tal-festa, fil-parti l-aktar solenni, Ġesu probabbli xokkja lil kulħadd billi qajjat b'vuċi għolja dikjarazzjoni illi qabel kien għamel ukoll mal-mara Samaritana ħdejn il-bir ta' Ġakob. Min jieħdu l-għadd jiġi għandi u jixrob. Kif tajt l-Iskrittura, min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Il-kliem oriġinal bil-Grieg tal-Vanġelu ta' Ġwanni hawn letteralment ifissru li min jemmen fis-sens li jafda f'Ġesu joħorġulu xmajjar kbar u abbundanti, u li dawn mhux biss mixin iżda qed ifuru, u qed ifuru minn nofs mistur ta' dak li jien, minn qalb ta' qalbi. L-ilma ħaj ifur il-barra minn nofs tagħna stess, il-barra lejn id-dinja.